know, ambient atmosfera sabiħa li x-nis dieru li kienu interessati minna jitkelmu fuq l-Europa Soċjali għadin noqtu l-impiegi, għadin noqtu l-ħajja tan-nies, għadin noqtu l-anzjanità, il-drittijiet tan-nisa, għadin noqtu ħafna aspetti l-qasam edukattiv. Naħseb affarijiet li veri joqtuna mill-qrib. Kultant nibdew naħsbu l-Europa istituzzjonijiet biss, ma fil-verità hemm ħafna targets, hemm ħafna miri, hemm ħafna drittijiet fuq livell Ewropew li jimpattaw fuq il-ħajja tagħna. Ħassejna illi jridu mmorru aħna għand il-poplu biex nistennew illi n-nies jiġu għandna, mmorru hemmhekk u nispjegawhom u inwieġbu il-preoccupazzjonijiet tagħhom dwar din l-Ewropa illi qegħdin ngħixu fiha. Majna diversi Maltin u allura dawk li attendew, x'jaħsbu dwar il-proġett, x'jaħsbu dawn il-miżuri li ħadna fuq il-livell Ewropew, u allura ser aħtra sin-nies illi se nkomplu nafsu biex Malta wara l-2020 ikollha dawk il-fondi Ewropej neċessarji biex tkompli timxi li konverġenza ekonomika u soċjali.